Minn paġna 39 inkantaw flimkien quddiemek hawn miġbura. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismatta. O Ġesu li jista minn nar Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Marija Santissima. Ġesu li twieled għalina u li tkun liben tiegħek għandna. U Ġesu rinna d-nubitna, għalisna minna t-nufejn. Ġenna l-erbi kollha. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, Rina l-intrijom. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' Glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bil-Ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marija Santissima. Ġesu li twilet għalina u li tmur l-intibna. O Ġesu tiegħi f'inna t-nubi, għarisna minn nar tal-fu. U ġenera bil-kolla, terdaw Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li tkun ripenti għalna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubid, għarisna minn nar tal-infern, il-ġenna l-irrekwalla, domżon. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima għalik, lilek inajdu, għalli xaħna t-trufnati u li teva, lilek nitnednu, aħna li nibku u norfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, u urina war dan it-trufnament lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Tlopalina għaddisom Malla. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej l-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem.
jitolbu. O Alla, inti f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament, imbierek is-Santa Maria, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek il-glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Għam, imbierek San Aħus Kassismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġel.
nistgħu npoġġu bil-qiegħda biex minn hawn u ftit tal-mumenti oħra nagħtu bidu għat-talba tal-għasar, it-talba ta' filgħaxija tal-Knisja. Min paġna 7 inkantaw flimkien ġejt mis-sema. Mis
Alla eja ehlisni. Missiru lill-liben u lill-Spiritu Santu. Inkantaw fl-imkien minn paġna 15. Inkantaw fl-imkien.
inkantaw fl-imkien. Flimkien. Għall-aħħar darba fl-imkien. Nitolbu u Alla missier kollok imħabba għal-bnedmin, inti bat lill-ibnek li fih issib il-għaxqa tiegħek, fostna biex jeħlisna mill-għadu l-qadim tagħna. Għatina nitolbuk li jkun in-nida li t-taffilaġġ tagħna għal-ġustizzja u slim. Bi Kristu Sidna. Saltna tegis saltna zminijiet kolla, min nisel għal nisel il-ħakma tiegħek.
il-ħbib tiegħek kollha. Biex jarfu li l-bniedem il-qawwa tiegħek u seħħ kull ġmiel ta' saltna tiegħek. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Saltnatek is-salta żminijiet kollha minn niser għal niser il-ħakma tiegħek. Nitolbu u Alla missier ta' tiba bla tarf, il-ġnus kollha mxenqin għal ħnina tiegħek. U risseta tiegħek magħna billi taħfrilna u tħenna lina biex bqalb safja u mqanqlin mill-imħabba ta' Kristu ibnek miegħu ngħixu ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan ta' slaten u sit ta' sidin Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Flimkien? Alleluja, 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 alleluja. Nkantaw flimkien? Alleluja, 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 alleluja. Salta il
flimkien. Alleluja, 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 alleluja. Għal darba oħra flimkien. Alleluja, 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 alleluja. Fuq il-libsa u fuq ġembu għandu miktub Sultan ta' slaten u sit ta' sidin, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu u Alla li bil-mewt u l-qawmin ta' ibnek il-wahdini, nedejt il-patt il-ġdid tiegħek magħna l-bnedmin. Għatina nitolbuk li nxandru mad-dinja l-ġubijiet tiegħek u li nħaffu bħajjitna it-twetti tas-salvazzjoni għal bnedmin kollha bi Kristu Sidna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Jeħtieġ li Kristu jisaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Għaliex Alla qiegħed kollox taħtu, jidher ċar li barra dak li qiegħdlu kollox taħtu. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad li ben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qiegħdlu kollox taħtu, sabiex Alla jkun kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Amen.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu: salva lil oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan huwa l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh, newlulu imbit qares u qalulu: jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tgħid: dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu bdew jgħajru u jgħidlu: int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes liħor ċanfru u qallu: anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qed nieħdu li ħaqna ta' kull ma minna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Il-kelma tal-mulej. Ix-xena nafuha il-koll għax hija mnaqxa fil-kultura tagħna. Nafu kemm fi żmien tal-ġimgħa l-kbira Maltin u Għawċin jiddedikaw l-enerġija tagħhom, id-devozzjoni, l-imħabba tagħhom biex jikkommemoraw ix-xena li għadna kemm smajna skont il-Vanġelu ta' San Luqa. Il-poplu waqaf hemm iħares. Aħna wkoll illum nixtiequ ninġabru madwar din ix-xena taqsim il-qalb fuq l-għolja
tal-Golgota, il-Kalvarju, u nħarsu lejn Ġesu imsallab. Imsallab mal-midinbin u mal-kriminali, akkumpanjat minn żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Għal tliet darbiet din is-silta tal-Evanġelju skont San Luqa, Ġesu jiġi sfidat biex jinżel minn fuq is-salib. Biex skont il-kategorija ta' min qiegħed jinkieħ isalva lilu nnifsu. Imma aħna nafu mill-qari tal-istess Evanġelju li fl-ort tal-Ġetsemani Ġesu ħa id-deċiżjoni li ma jiċħadx il-kalċi morr li taħ il-missier imma li joqgħod għar-rieda misterjuża ta' Alla imħabba. Aħna ħafna drabi nistaqsu lil nfusna fl-inżul u t-tlajja tal-ħajja jekk Alla huwiex veru Alla tal-imħabba. Kif jista' jippermetti tant niket, tant dulur, tant inġustizzja? Dan kollu inissel fil-bniedem domanda kbira. Kif jista' jkun li Alla li huwa tjieba bla qies jippermetti dan kollu? U l-għaraq tad-demm li San Luqa jgħidilna niżel mill-ġbien u l-ħdan ta' Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani f'ansjetà kbira huwa wkoll sinjal ta' dilemma kbira fl-iben waħdini tiegħu. Jekk jista' jkun jgħaddi minni dan il-kalċi. Imma mhux li rrid jien, imma li trid int. U allura it-tliet darbiet li jiġi tentat biex isalva lilu nnifsu huma tentazzjonijiet biex hu jinjora il-pjan tal-missier u jagħmel xi ħaġa oħra. Il-kapijiet, l-ewwel kategorija, bdew jittieħku b'Ġesu. Il-kapijiet kienu l-esperti tar-reliġjon. Kellhom id-dottorati biex nużaw il-kategorija ta' żmienna fl-iskrittura u fil-liġi kienu l-Fariżej li kienu jitelgħu fuq it-tron tas-sewwa u jwadbu l-ġebel lil min huwa ħati. Qed jarawh eri imneżza minn kull dinjità merfuħ fuq is-salib u huma li suppost jinterpretaw ir-rieda tal-missier jiddieħku bibnu u jgħidu salva lill-oħrajn ħajsalva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija il-maħtur ta' Alla. Aħna risposta nafuha. Nafu li dan huwa l-Messija. Nafu li Ġesu huwa l-maħtur ta' Alla. U nafu li billi joqgħod fuq is-salib imsammar hekk se jsalva mhux biss lill-oħrajn imma wkoll lilu nnifsu. U niftakru fil-kelma li qal lid-dixxipli tiegħu min irid isalva ħajtu jitlifha, min jitlef ħajtu minħabba fija isalva. Qed jitlef ħajtu fuq is-salib u r-risposta tiegħu lil dawn l-esperti tal-liġi ta' Alla
hija li s-serħan tagħna mhux fuq il-liġi u fuq ir-ritwal u fuq il-bravura tagħna, imma s-serħan tagħna jrid ikun fuq il-ħniena u l-grazzja u l-imħabba ta' Alla. L-Apostlu missierna li kien ġej minn din il-kategorija li tgħallem f'riġlejn Gamaliel kellu jkun wieħed minnhom li kkonverta fit-triq ta' Damasku u li urina li s-salvazzjoni mhux fil-liġi esterna imma fil-fidi f'Ġesu. Din l-ewwel tentazzjoni kultant aħna n-nies tal-Knisja ukoll nagħtu ilu l-Ġesu. Meta min għalina aħna għandna l-awtorità għax aħna aħjar minn ħaddieħor. Meta l-awtorità reliġjuża tintuża biex tkisser u tfarrak u tumilja biex tibni l-ħitan bejn il-ħajjin u bejn il-mejtin. Imma l-ġudizzju u l-ħniena huma ta' Alla biss. Aħna għaddejja tagħkom mhux għax aħjar minn xi ħadd. Jiena dejjem inħobb nirrepeti u ngħidilkom bl-iżjed mod solenni il-Knisja fl-erf tagħha ixxandar lill-isqof bħala l-ewwel midneb. Għax l-isqof l-Ewkaristija jgħid jien għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. U l-Apostlu missierna jgħid jekk hemm il-midinbin u hemm jiena l-ewwel wieħed, imma Alla żinni biex fija juri il-ħniena u l-paċenzja kbira ta' Ġesu Kristu. L-awtorevolezza tagħna mhijiex ġejja mill-bravura tagħna. M'għandna dritt niddieħku b'ħadd, nikkundannaw il-ħadd, hija l-kelma li tiżen u tagħżel u tarbel mhux il-kelma tagħna, imma l-kelma ta' Ġesu. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien. Resqu lejh, newlulu imbit qares u qalulu jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Innutaw li s-soldati ma kienux interessati jekk hux il-Messija jew le. Di kienet il-preokkupazzjoni tal-kategorija tal-leaders reliġjużi. L-isfida tagħhom kienet dan sejjaħ lilu nnifsu il-Messija. Is-soldati iħarsu lejn Ġesu bħala s-sultan tal-Lut u jifmu li s-saltna tiegħu hija xi saltna politika. Fuq rasu fil-fatt kien hemm il-kidba li kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lut. Anke dawn, anke din il-kategorija ta' nies tal-istat resqu lejn Ġesu u għaddewh biż-żmien. It-tentazzjoni li ġejja minn din il-kategorija hija tan-nies li għandhom ċiniżmu kbir biżżejjed biex fl-użu tal-poter jitku minu batut. Il-poter għalihom huwa mezz ta' qlieħ u ma jħarsu lejn ħadd u lejn xejn. Għalhekk jiddieħku bl-iben ta' Alla bis-sultan tal-Lut għax huma setgħu jumiljawh, isawtuh, isalbuh u joqtluh f'isem liġi inġusta. Il-kundanna tal-innoċenti hija dejjem inġusta. Il-qtil tal-innoċenti huwa dejjem inġust u jgħajjat lil Alla. Il-mulej jeħlisna minn min juża s-seta tal-istat għal vantaġġ personali tiegħu u jaħseb li hu fuq kulħadd.
li l-ebda liġi ma tot għalih li jista' joqtol, jisraq u jħawwel fejn irid. Wieħed mill-ħatjin ukoll li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna, ammorru lem, neħilsu minn din it-tortura li twassal għal-mewt. Dan il-kriminal li kien imsallab ma' Ġesu jaħseb ħafna fih innifsu. Għalih is-salvazzjoni li jista' jġiblu Ġesu huwa sempliċement għall-interess personali tiegħu u biex jeħlisa. Isimgħu iċ-ċanfira ħelwa ta' sieħbu. Anqas minn Alla int ma tibża. Int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tas-sew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Ġesu ikkundannat bl-ħtija fl-aħħar isib avukat li lest jiddefendih. U minn fuq il-għoda tal-kundanna tiegħu isib ukoll xi ħadd li jiddikjarah innoċenti. Dan ma għamel xejn ħażin. Imma dan il-ħallil li aħna nafuh bħala l-ħallil it-tajjeb għax bravissu seraq saħansitra l-ġenna kif ngħidu, kellu sens kbir tal-ġustizzja. Tagħna hija ġusta tas-sew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Iċanfarna dan ir-raġel ikkundannat u msallab ma' Ġesu għax aħna ħafna drabi ninsew is-sens veru tal-ġustizzja mibnija fuq il-verità, fuq is-saltna tad-dritt fejn kulħadd jieħu li ħaqqu u ħadd m'għandu dritt jiskappa il-konsegwenzi tal-emil tiegħu. Aħna lesti f'isem Ġesu Kristu naħfru lil kulħadd, imma l-eżiġenzi tal-ġustizzja ma nistgħux ninsewhom f'isem is-sewwa, f'isem id-dinjità tagħna bħala soċjetà, bħala nazzjon, bħala pajjiż. Anqas minn Alla int ma tibża. U jiena din il-mistoqsija li nixtieq nagħmel lil pajjiżna llum fil-festa solenni ta' Kristu Re. Aħna għad għandna biża ta' Alla jew le. Issa kważi spiċċa l-istaġun sabiħ li jiena l-isqof awżiljarju li jgħinni u tant saċerdoti oħra, ħafna minnhom qegħdin hawn, ikonna l-privileġġ immorru fil-parroċċi namministraw is-sagrament tal-Griżma li żgħażagħ tagħna u nitolbu fuqhom id-doni tal-Ispirtu Santu. Fosthom hemm id-don tal-biża ta' Alla. Xi jfisser? Li titwerwer minn Alla? Le. Għax fejn hemm dak it-terrur m'hemmx l-imħabba, jgħid l-istess Apostlu San Ġwann. Il-biża ta' Alla huwa li inti qabel tiddeċidi tagħmel xi ħaġa, qabel tgħid xi ħaġa, qabel taħseb xi ħaġa, tistaqsi lilek innifsek, Alla fejn qiegħed f'dak li qiegħed nagħmel? Alla xi jrid? Il-biża ta' Alla jfisser li aħna bħalma kien iħobb jilmenta San Ġorġ Preka ma nittrattawx bħala żero kbir. Hekk kien iħobb jgħid San Ġorġ Preka. Għal Alla, għalina ħafna drabi Alla huwa żero kbir, ma jeżistix. Immorru purċissjonijiet id-duluri kulħadd jipprova jkun hemm, imma nemmnu fih tassew għandna rispett lejn liġi tiegħu li hija liġi ta' vera libertà. Min għandu l-biża ta' Alla huwa tassew nies.
Meta aħna ninsew il-Alla u minfloku impoġġu l-flus bħala l-Alla tagħna u l-idoli l-oħra kollha, aħna neqirdu lilna nfusna. Għax l-Alla ħadd ma jista' jeqirdu, imma meta ninsewh u ninsew li kull bniedem taqbel u ma taqbilx miegħu, l-ewwel ma jistħoqlux li jmut. Għax huwa skomdu, jew hija skomda. Imma iżjed u iżjed għandek tirrispetta għax bija ta' Alla. Anqas minn Alla int ma tibża. Nistaqsu lilna nfusna din il-mistoqsija li l-ħallil it-tajjeb jagħmel lil sieħbu minn fuq is-salib. U mal-ħallil it-tajjeb induru lejn il-mulej is-sultan tal-ħolqien kollu u ngħidulu Ġesu. Ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Ejjew nifhmu x'qiegħed jgħid dan li msallab kriminal ikkundannat ġustament mir-Rumani forsi għal pjena ħarxa wisq għax da seraq, imma ġie maqtul għal dak li jagħmel, imma lil-mulej isejjaħlu bismu Ġesu. U aħna nafu xi jfisser l-isem Alla isalva, Alla Salvatur. Ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Mhux biss iddikjarah innoċenti, imma tiddikjarah sultan fis-saltna tiegħek. Dan l-avukat isir ukoll il-bniedem li jistqar li Ġesu msallab huwa sultan ta' vera. U tweġiba ta' Ġesu, it-tweġiba ta' dan li msallab imneżza minn kull ħaġa għażiża għalina l-bnedmin, it-turufnat, iħares lejn ommu imbikma, jgħidlu tassew illum tkun fil-ġenna miegħi. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nerġgħu niskopru din ix-xenqa kbira għall-ġenna. Li l-ħajja tagħna ngħixuha ta' nies għax hija it-triq li twassalna għall-ġenna. Li aħna f'ħajjitna ma nqisux lis-sodisfazzjonijiet ta' hawnhekk u l-poter u l-ġid u dak kollu li toffri d-dinja huma qatt jistgħu jimlew l-għaġġ li għandna ġoruħna. Imma nibqgħu nixxenqu għal dik il-ħaġa li jagħtijenna biss Ġesu. Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. U jiena nixtieq nirrepeti jekk jagħtuni l-librett it-talba li tlabna wara l-ewwel salm. Li qiegħda f'paġna 17. U nixtieq li nitolbuha flimkien. Paġna 17. O Alla, missier kollok imħabba għal bnedmin. Inti bat lill-ibnek li fih issib il-għaxqa tiegħek fostna biex jeħlisna mill-għadu il-qadim tagħna. Atina li tolbuk li hu ikun in-nida li ttaffi l-għaġġ tagħna għal ġustizzja u sliem.
seta fis-sema u fl-ardijiet il-mulej, Alleluja. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea Dominum. Nkantaw flimkien. Ruħi tfaħar il-kobol tal-mulej, u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla Salvator tiegħi. Għax u xeħet għajni fuq iċ-ċokon tal-għaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nies li sejjalinja. Xi setani għamel miegħu ejjeġ kbar, għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien, fuq dawk li jibżgħu minnu. kull ġid lil minu bil-ġuħ, u l-unja batom il-barra bxejn. Aħsib Izrael għaddej tiegħu għax ftakar il-ħnina tiegħu. Bħalma wiet lil-missiriet nabris Abraham u nislu għal dejjem.
Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. L-aħwa eżis, miġbura l-kol madwar is-Sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu, wiċċ il-ħniena tal-Missier, nimtlew b'tama qawwija lil saltnatu itassew saltna għażminijiet kollha u li tjubija tiegħu minn nisel għan nisel. Ejjew nitolbuh jgħinna biex inkunu għodda siewa fidejh ħalli s-saltna tiegħu tixteret satru fl-art. Għall-Knisja. Mulej Ġesu, wettaq bis-saħħa tal-kelma tiegħek lill-Knisja imxerda mad-dinja biex taqta' l-għaġġ ta' dawk li jinsabu bil-għaġġ għall-ilma tal-ħajja. Lejhen għalina u isma tal-tana flimkien ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus. Mulej Ġesu, dawwa lill-mexxejja tal-ġnus u lil dawk li jigvernawna biex iħabbirku bil-qawwa kollha tagħhom għal ġustizzja fost il-bnedmin u għat-tqassim xieraq tal-ġid. U lejhen għalina u isma tal-tana flimkien ismana nitolbuk mulej. Għall-insara kollha. Mulej Ġesu, saħħaħ il-fidi ta' dawk kollha li jemmnu fik biex isarfu t-twemmin tagħhom fli jilqgħu dejjem lil kulħadd. Jagħtu kien lil min m'għandux saqaf fuq rasu u jilqgħu lil barrani ħajkun jista' jħares lejn il-ġejjieni fis-sliem u fit-tama. U lejhen għalina u isma tal-tana flimkien ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jaħdmu biex jgħinu lil minnu fil-bżonn. Mulej Ġesu, żomm idejk fuq dawk kollha li jaħdmu biex kull bniedem ikollu d-dinjità li tixraqlu bħala ħolqien xbija tiegħek. Enna nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem billi naħsbu fil-ġid tal-oħrajn qabel tagħna. U lejhen għalina u isma tal-tana flimkien ismana nitolbuk mulej.
għal-morda kollha u dawk li jieħdu ħsiebhom. Mulej Ġesu għati l-fejqan u birek id-dbatija ta' kull min jinsab imġarrab mill-mart. Għati s-sabar u l-qawwa lill-familji tagħhom. Imla lil dawk li jieħdu ħsiebhom bl-imħabba biex l-attenzjoni u l-kura li jagħtuhom isserraħ id-dbatija tal-ġisem u timla bil-kuraġġ il-qalb. Mulej ennalina u isma tal-tana. Flimkien? Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li l-ħelsin tagħhom huwa mxekkel. Mulej Ġesu imla bil-kuraġġ u brieda sħiħa ta' ħajja aħjar il-qalb ta' dawk kollha li jinsabu fil-ħabsijiet. Ejn lilna il-koll nirrispettawhom u nilqowhom ħalli jibdew ħajjithom mill-ġdid. Enna wkoll nieħdu ħsieb il-familji tagħhom u ma niġġudikaw lil ħadd minn emilu. Mulej ennalina u isma tal-tana. Flimkien? Ismana nitolbuk mulej. Sidna Ġesu stess għallimna nitolbu lill-Missier maqudin fl-Ispirtu Santu. Mill-qalbna inkantaw it-talba li għallimna hu għas-salvazzjoni tagħna. Jitħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, għalma naħfru lil minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġri, nizdeħlisna mid-demi. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid tiġġedded kollox fi bnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fi tiba tiegħek għatina li ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mollu fil-paċi ta' Kristu.
Amen.